Din hija poeżija li ktibt fil-perjodu meta fl-2010 l-papa tiegħi kien qed imut bażikament quddiem għajnejna. Ġejt lura minn festival tal-letteratura f'Bali, vjaġġ vera twil. U ma kontx naf li waqt li kont ġej lura f'dawk it-30 siegħa vjaġġ, il-papa kien għadu kemm daħal l-isptar fuq saqajh u ħareġ 15 wara mod ieħor. Kien kważi għalaq 70 sena. 70 sena Tbenġil. Il-kol kemm aħna li għandna l-istejjer tagħna dwar l-imwiet li immarkaw ħajitna. Ittajjar il-ħin skordinat minn fuqek bil-ħeffa ta' 70 sena Tbenġil. Iġġenġel imdendlin il-labar irrabjati ma' ġildek perpura u tħalli riġlejk jarbulaw fl-arja instabli bejn is-sodda u d-dripp id-dem l-arloġġ li qed jivvelenak. 70 sena milsa minn fuqha mħaxkna ma' xewka ta' darek. Subajk mifxula jfittxu x-xewk jawwar fil-kliewi, il-mus jiskolpi u jistrih fuq kuxtejk bil-ġdid il-pajp tal-awrina. Kurdun li ma jridx jinqata'. Il-possibilità ta' portiera għal sodda numru 12 f'sala numru 3 tumiljak. Reputazzjoni inneżżawilek kull xorta ta' gwanti elastiċi, kull xorta ta' ġagagi, mustaċċuni prinċipjanti. Riġlejk arbulati jimmeditaw il-qabża u timtet. Intella għalek saqajkba. Kemm taċċetta umiljazzjoni oħra u natilek riġlejk mill-ġdid. Taħt il-liżar ħafif ta' ġildek tkompli l-opra, is-sem li jsir dem, il-bxara li telħaq l-irkejjen kollha, anki l-iktar imbeda.